Il-paċi ma'kum. Din it-tislima tawa wkoll l-anġli lir-rajja fil-lejl qaddis tal-miliet. Meta kantaw glorja lill-Alla fl-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Għandi l-pjaċir insellmilkom eżies Ħuti, Maltin u Għawċin mid-dar tal-Providenza. B'din is-sena tal-ħniena. Dan il-miliet nawgura li jkun miliet ħieni mimli ħniena. 50 sena ilu, Monsignor Michela Zoppardi kellu l-ispirazzjoni feliċi li jibda din id-dar li laqat 10 u 10 ta' persuni li kellhom bżonn l-għajnuna speċjali, is-solidarjetà u l-imħabba tagħna. Din id-dar tal-Providenza hija monument sabiħ għall-imħabba u l-ġenerożità tal-poplu Malti u Għawċi. Fis-sena tal-ħniena tajjeb inkomplu nuru ħniena ma' xulxin. Alla wera l-ikbar ħniena magħna meta bat lill-ibnu biex isir bniedem u jifdina minn dnubietna. Aħna midjunin mal-mulej, għandna bżonn il-kol kemm aħna nitolbuh maħfra tan-nuqqasijiet tagħna. Il-ħniena tiegħu tkun fil-qalb tagħna balsmu li jgħinna nkomplu fil-mixja tal-ħajja tagħna. Imma kemm ħaġa sabiħa wkoll li mhux biss dan l-istaġun tal-miliet imma matul il-ħajja tagħna inkomplu anke bopri tal-ħniena ma' xulxin u bejnietna. L-opri tal-ħniena li jesprimu mħabba konkreta li tisqi lil minu bilaċ, li titma lil minu bil-ġuħ, li żżur lil minu waħdu. Iħsib tiegħi daw il-jiem ħafna drabi imur lejn l-anzjani tagħna li jkunu ħerqanin jiltaqgħu mal-familjari tagħhom, man-neputijiet ma' wliedhom biex jiċċelebraw flimkien dawn il-festi sbieħ. Nafu l-kol kemm aħna, kemm hija kifra is-solitudni u kemm ħaġa sabiħa meta nimpenjaw ruħna biex dak li jkun waħdu ma nħallux waħdu. Naħsbu fih imqar telefonata, imqar messaġġ, imqar żjara li forsi toħdilna l-ħin, imma l-ħin huwa rigal prezzjuż li ta' min naqsmu bejnietna. Il-ħniena nuruha wkoll meta nilqgħu fostna lil barrani u niftakru f'tant familji Maltin li sabu wkoll futur f'artijiet barranin, l-emigranti eżistana li kellhom ukoll il-bżonn u l-kuraġġ jitilqu mill-gżejjer tagħna isibu futur f'pajjiżi oħrajn u hekk jibdew ħajja ġdida. Kemm ħaġa sabiħa li l-barranin li hawn fostna ixini l-kulur tal-ġilda tagħhom, nilqawhom u nittrattawhom b'rispett. Għaliex il-paga ta' wieħed li mhux Malti għandha tkun inqas minn ċittadin normali li jgawdi mill-liġijiet ta' garanzija soċjali. F'dan il-miliet irridu naħdmu wkoll biex il-ħniena tkun ħniena konkreta ma' kulħadd. Kif tafu aħna l-isfijiet ftaħna il-bibien tal-ħniena fil-katedrali tagħna u fi knejjes oħrajn. Dak il-pellegrinaġġ li waslek għal-bib tal-ħniena huwa mixja mhux biss simbolika imma impenn. Impenn li nieħdu il-kol kemm aħna li f'din is-sena inbidlu l-istil tal-ħajja tagħna u nipprattikaw il-ħniena. Kemm ħaġa sabiħa li f'dan il-miliet nibdew ukoll naħsbu fil-ħniena spiritwali li aħna nfittxu t-tagħlim, li nagħtu parir tajjeb lil min jitlobunna, li nieħdu paċenzja anke b'xi kontrarju. Wara kollox il-paċenzja li aħna nuru ma' xulxin fl-affarijiet iż-żgħar hija riflessa bih tal-paċenzja li jieħu magħna il-Missier. Aħna nħarsu lejn il-grotta ta' Betlem u nammiraw li ċkejken Ġesu tarbija jew nitolbu l-grazzja
li dan il-miliet għalina jkun miliet ħini mimli ħnina. Natikom il-barka pastorali tiegħi.